Ħafna jgħaddu minn quddiem diversi vettrini ta' ħwienet tal-ħelu mimlijin b'tiżjien u ħelu tal-miliet, iżda ftit qed jindunaw li xi ħaġa unika li hemm vetrina partikolari tal-ħanut mhix biss dekorazzjoni imma magħmula mill-ħelu. Ħidma li damet sejra l xhur sħaħ biex fl-aħħar mill-aħħar Noel Borch, durċi rewlieni f'pajjiżna u sit tal-ħanut tal-ħelu ta' Mannarino, ġietu idea biex jagħti dehra speċjali lil-ħanut f'dawn iż-żminijiet tas-sena. L-idea mis-sena l-oħra. Kont għaddej minn dej ħanut, ngħidlek il-verità, u rajt Christmas father tal-ċaqquf kif għadd dan is-sena d-dieħla nagħmel wieħed bħalu. Biex saret din l-iskultura unika ta' Santa Claus b'daqs ta' persuna kien hemm bżonn ukoll ħin twil ta' ħsieb u pjanar qabel jibda jinbena. Ħidma li b'kollox ħadet madwar 80 siegħa. Minn wissu jisni bdejt naħseb għall-istruttura l-ewwel, għall-istruttura, għall-istampa, għall kif ġejja, u mbagħad minn hemmhekk bqajt għaddej. Propjament bdejtu qisu mill-bidu ta' Ottubru wara l-ġurnata tax-xogħol u jisni bqajt għaddej sa nofs Novembru. Nagħmel isu siegħa u nofs satej kuljum. L-iskultura tikkonsisti fi struttura tal-ġablow fil-waqt li fuq barra nksiet bix-sugar paste. Wara li għatta l-istruttura bih ingħata l-kulur bi spray għal tal-apposta. Iżda fiex tikkonsisti l-iskultura ta' Santa Claus? Minn ġewwa fiha struttura dejjem biex il-ħelu jżomm, però minn barra u x'inhu kollu sugar paste u marzipan. Kollu ħelu. Ġifieri inti jekk trid tista' taqbad imnieħru u tieklu. Jekk trid tista' taqbad subajħ u tieklu. Ġifieri, però minn ġewwa bil-fors fih struttura biex iżomm. Noel jispjegalna li huma biss ftit minn nies li għaddu minn quddiem il-ħanut jew jitlu ġewwa li qed jemmnu li l-iskultura hi tal-ħelu. Meta ngħidilhom isma' dak tal-ħelu jew jgħidulhom dak tal-ħelu, laqas jindunaw li hu tal-ħelu. L-iskultura ta' Santa Claus tinsab esebita fil-vetrina tal-ħanut ta' Mannarino fil-Ħamrun fejn wieħed jista' jitpaxxa biha.